Koppi, naraw għamalatu referi saffart minn dan il-konfront, sinjuri. Ħamrun Spartans jikdbu l-istorja fil-futbol Malti. Il-ħamrun raġaw għamlu għal-Champions! Ħamrun Spartans l-ewwel tim tal-futbol Malti li sa jilab fażi ewlenija ta' kompetizzjoni Ewropea. Il-ħamis, Ħamrun Spartans kisbu post fil-fażi tal-kampjonat tal-UEFA Conference League wara li jelbu lil RFS tal-Latvja b'aggregate ta' 3-2. RFS li qiegħed jgħajjad ferma Cristiano. Dal-ballun tajba weku goli ora l-Spartans. Ballun imdemdel min-naħa tal-lemin. Mat-tisfira finali ta' referi ċelebrazzjonijiet kbar fi strada Reali l-Ħamrun li għal konfront inbidlet f'żona l-partitarji tal-Spartans. Il-ħamrun għal-qalbi, ħamrun għal-qalbi. Jiena bħalissa t-nex f'din il-ħolma ta' seba sema. Mal-ewwel 11 fil-Latvja kien hemm Joseph Imbong. Li konna aħna l-ewwel li għamilniha hija kif tgħid proud moment. Nemmen li sħabi u jiena stess anke għadni ma nafx x'għadni kif għamilt għaw 24 sija ilu, ma spiċċat xejn l-istorja għamilna ħaġa kbira ma għandna sitt logħbiet importanti li forsi nibqgħu nikbu l-istorja fihom. Fuq il-mezzi soċjali tiegħu iċ-ċermen tal-Malta Premier League Joseph Muscat sejjaħ dan ir-riżultat bħala fażi ġdida għall futbol Malti billi fost l-oħrajn fi kliemu issa jsaħħaħ il-qagħda finanzjarja tal-klabbs kollha tal-Jew Health Malta Premier. Dr. Muscat spjega li b'dan ir-riżultat Ħamrun sa jirċievu somma bla preċedent mill-UEFA imma wkoll il-koeffiċjenti tal-klabbs Maltin sa jiżdiedu b'mod li anke l-fondi li jitqasmu l-11 klabb ieħor tal-ogħla diviżjoni tal-futbol Malti sa jiżdiedu. Il-ġimgħa f'Monaco telaw il-polots tal-ewwel fażi tal-UEFA Conference League. A special welcome and congratulations go to the clubs and the national associations stepping onto the European stage for the first time. Like Ħamrun Spartans FC, the first club from Malta to reach this stage of a UEFA club competition. Congratulations. Preżenti għat-tluħ tal-polots kien hemm il-kap eżekuttiv ta' Ħamrun Spartans, Marcel Bonnici, u l-President tal-Spartans, Joseph Portelli. Kull bniedem naħseb jien jgħix għal dawk il-momenti. Jien li il-Joseph għetlu dak il-ħin xikun għaddeħ, għetlu dis-sala ma semgħet ħadd qatt jitkellem bil-Malti. L-avversarji tal-Spartans li jmiss fil-UEFA Conference League huma Shakhtar Donetsk, Shamrock Rovers, Jagiellonia, Lincoln Red Imps, Samsun Spor u FC Lausanne Sport.